Bint l-ex-Prim Ministru ex-mexxej Laburist tal-Periddu Mintoff, Dr. Jana Mintoff Bland, hija ekonomista u amministratriċi ta' skola. Fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista hija nħatret bħala delegat speċjali mill-mexxej Laburista Joseph Muscat. F'kummenti ma' One News hija qalet li qed tħossha li daħlet lura f'ħdan il-familja Laburista. F'na nies li huma intelligenti, dedikati, nies ġodda. Iż-żgħażagħ li qegħdin joħorġu, qegħdin jippressjonawni. Jien li ili bar mixtuqna qed inħossni li daħalt ġewwa l-familja kbira darb'oħra. Meta kienet qed tindirizza l-konferenza hija waslet it-tislijiet ta' Missiera Dom Mintoff. Tkellmet dwar l-esperjenza tagħha taħt it-tmexxija ta' Gonzi PN minkemm ilha li ġiet lura f'pajjiżna mill-Istati Uniti biex tieħu ħsieb lill-missiera. Qalet li d-demokrazija u sovranità ta' pajjiżna għandhom jiġu l-ewwel. B'referenza l-Power Station ta' Dellimara li taħdem bil-Heavy Fuel Oil, qalet li t-tniġġis tal-arja huwa problema kkawżata min-nuqqas ta' politika dwar l-enerġija. Qalet li gvern ġdid immexxi minn Joseph Muscat jagħti l-istabbilta li pajjiżna jeħtieġ. One News kellem ma' numru ta' delegati oħra Laburisti li rrimarkaw kif din il-konferenza ġenerali rat l-involviment ta' Bosta Żgħażagħ jaħdmu jitfit ma' persuni li ilhom żmien twil involuti fil-Partit Laburista. Rajna speċjalment ħafna Żgħażagħ, ħafna minnhom jew jikkandidaw ruħhom għall-Kunsill Lokali jew għall-Elezzjoni Ġenerali u personalment jiġri nara l-partit li huwa inqabbit biex il-qoddim imexxi l-pajjiż aħjar li qed imexxi issa. Din hija konferenza li kompliet nistgħu ngħidu bdiet tliet snin ilu meta dan il-partit sar moviment. Illum qed naraw nies f'ħdan dal-partit li huma dejjem kienu hemm tradizzjonali Laburisti, però ġejjin nies oħra. Allura din il-konferenza kompliet issaħħaħ l-idea ta' moviment ta' progressivi u moderati. Din il-konferenza ħad wassal il-Partit Laburista biex jagħti mexxija ġdida u waqlija lil dan il-pajjiż. F'din il-konferenza rajt entużjażmu kbir, kien hawn involviment ta' ħafna Żgħażagħ, nies lilhom fil-partit, nies ġodda, u żgur li ħajjejnu l-Partit Laburista jfassal politika b'ħafna nies differenti. Li dan huwa l-mod kif aħna nimxu l-qudiem billi nużaw l-enerġija ta' Żgħażagħ u l-esperjenza tal-anzjani sabiex iva naslu fejn għandna bżonn naslu. Li hu li naraw Malta tisbaħ, Malta ħjar talla jrid dan il-moviment ġdid li qed jipprospetta li jmexxi dan il-pajjiż.